Ixtri proprjetà sostenibbli jew li tuża anqas enerġija hija lajta ta' skema ġdida li ser titħaddem mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità, Rodrik Bonnici, qal li l-iskema ser tiftaħ nhar it-tnejn li ġej u jistgħu jikkwalifikaw għalija min xtara jew se jixtri proprjetà fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena. L-iskema tista' tagħlaq qabel l-aħħar ta' Settembru kemm il-darba jittieħdu l-fondi kollha allokati. Minnaħa ta' binijiet ħajkunu qed ikopru wkoll binijiet li huma net zero energy buildings, jiġifieri binijiet li jużaw l-inqas konsum ta' enerġija u li huma wkoll 20% aħjar fil-konsum skont id-dokument F. Dokument F huwa dokument li fih numru ta' proċeduri li jittieħdu biex il-perit u l-enġinier ikun jista' jiddisinja aħjar il-binja nnifisha. Il-Perit Bonnici spjega li sidin ġodda ta' proprjetajiet li jiġġeneraw aktar enerġija milli għandhom bżonn bħala konsum se jirċievu l-massimu ta' 9,000 euro fuq 3 snin, waqt li proprjetajiet li huma 20% aħjar minn dak mitlub mill-istandards Ewropej se jirċievu 4,500 euro fi 3 snin. Qal li ma' kull applikazzjoni irid jiġi ppreżentat il-kuntratt finali tax-xiri tal-proprjetà u l-Energy Performance Certificate tal-binja. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, qal li l-iskema tifforma parti minn sensiela ta' inizjattivi li l-Gvern qed iwettaq biex aktar nies ikunu sidin ta' darhom b'mod li jgħixu fi proprjetà li tuża anqas enerġija u tkun favur l-ambjent. Din hija skema ġdida amministrata mill-BCA li se tkun qed tingħaqad mal-iskemi l-oħrajn li jipprovdi il-Gvern propju għal dawk li se jkunu qed ifittxu li jakkwistaw proprjetà ġdida. B'tali mod li din id-darba tinħajruhom ifittxu proprjetà li tkun aktar sostenibbli għax aktar ma tkun sostenibbli aktar għandhom possibilità jibbenefikaw minn din l-iskema li tista' twassal għal għotja ta' 9,000 euro fuq medda ta' 3 snin. Dr. Attard qal li meta wieħed jikkunsidra skemi oħra ta' għajnuna għal xiri ta' proprjetà, persuna tista' tieħu sa kważi 30,000 euro f'għajnuna diretta. Spjega li dawn jinkludu l-għotja ta' 10,000 euro lil min qiegħed jixtri l-ewwel proprjetà, l-eżenzjoni mit-taxxa tal-bol fuq l-ewwel 200,000 euro tal-valur tal-proprjetà u l-għajnuna b'din l-iskema l-ġdida.